Il-professur Oliver Frigiri mhux biss ġabaru riċerka l-poeżiji ta' bosta kittieba Maltin, imma kienu stess poeta mill-aqwa li ħalla b'wirt tiegħu ġabriet sbieħ ta' kitbiet poetiċi u li firex it-tradizzjoni letterarja Maltija fuq sma ġodda. Il-poeżija ta' Oliver Frigiri fundamentalment titratta l-qada umana, b'mod speċjali l-assurditajiet eżistenzjali, il-paradossi intrinsiċi tal-eżistenza, il-fatt li il-ħajja biex tingħax trid tifnija, trid taħlija, u fuq kollox anki għandu dik l-idea ta' ħajja aċċidentali, jiġri kontinġenti, identità u storja magħmulin minn serja ta' kombinazzjonijiet. Għada umana temporali, jiġri l-valur tagħha ġej paradossalment mill possibilità kontinwa ta' tmiem prematur. Jew anka mill-għarfin innifsu li kull moment enerġetiku ta' ħajjitna huwa wkoll ħela ta' enerġija. Jien naħseb li dan huwa wieħed mill-motifi fundamentali primarji tal-lirika ta' Frigiri. Narawh dan il-motif ngħidu aħna fl-eleġiji memorabbli li għandu sewwa, eleġiji autobiografiċi jiġifieri għandhom ukoll is-saħħa tal-avveniment veru, ta' tiġrib illi seħħ tassew. Jiġuni f'moħħi Pellegrin Distratt, eleġija lil tifel li miet qabel twielet, anka titlu waħdu, Pellegrin Distratt. Dal-bniedem illi kien se jaqbad triq b'devozzjoni hekk jagħmel il-Pellegrin b'destinazzjoni sagra, dik hija triq tal-ħajja, imma bad jiġi distratt, jiġi aljenat minn xi ħaġa aqwa minn dil-ħajja temporali. Hemm wart li ma jiftaħx, hemm frott li jinxef sigħat qabel jinqata, hemm qamh li jaqa' lejlet il-ħsad, hemm lejl qiegħed jistenna żirniq ta' xemx li niżlet qabel telet. Int xema li ma xelx, int poeżija miktuba għal xejn, int kelma f'dizzjonarju ta' lingwa mhux magħrufa, katakombi li fik ma jirfes ħadd, int knisja vojta, għasfur blakant, munita falza. Int ibni. Fil-kontinent skur tiegħek tkaxkart qalb il-widien, tbandalt mal-mewġ tal-ibħra, stennejt iż-żmien. Bil-sin sigriet l-sint li dil-kelma ta' qatt, kantajt li l-eleġija ta' bniedem li mhu ħadd. Kellimtek u kellimtni b'ritmu ta' eternità, laqlaqt sillabi suwed, bibja ta' verità. Dal-vjaċċ inut li tiegħek, dal-jum li ma sebaħx, dil-melodija muta tal-waħx. Tfinnik bla funerali, bkejnik bla qatra dmuħ, ejjejt fil-mixja, kmini, jixtieq jistrieħ, ħalluħ. Tqajmuħx għax in-nas ħadu, tajtux għaliex taħsduħ, tfemuħx għax ġafem kollox, għaliex sejrin tarmuħ. Int Pellegrin Distratt li tilef triqtu, int qronfla li ma tfuħx, kunjom bla isem u isem bla kunjom, int xejn, int ibni. Motif ieħor ewlieni ta' Frigiri huwa il-konfront bejn il-politiku u figuri pubbliċi oħra li jużaw ir-retorika, speċjalment il-figura tal-politiku. Hemm ħafna poeżiji li jikkuntrarjaw lingwaġġi oħra fl-opra poetika ta' Frigiri. Ngħidu aħna dal-poeżiji li jaħduha mar-retorika assertiva, propagandistika tal-politika. Demokrazija kif nafu tiddependi ħafna fuq il-qawwa persuasiva tal-kelma, il-kelma pubblika. L-għodda tal-poeta wkoll hija il-kelma ippubblikata. Allura il-poeta ma jistax jibqa' indifferenti lejn forum rivali ta' diskors persważiv, lejn stereotipi, il-klixejjiet, il-platitudnijiet li jikkompetu miegħu
biex jakkwistaw l-udjenza. U diversi drabi Friġiri jippreżenta lilu nnifsu bħala il-poeta tellif. Insignifikanti qudiem id-diskors politiku, amministrattiv, leġislattiv. Imma wkoll il-poeta li ironikament huwa superjuri fl-empatija lirika tiegħu ma' sensibilità umana. Allura huwa rebbieħ poetikament għax huwa tellif politikament. Naħseb l-aqwa eżempju f'din it-tema f'misraħ il-Parlament. Fil-misraħ tal-Parlament hu jippreżenta lilu nnifsu bħala dal-bniedem jgħid barrani fartu stess. Iqabel lilu nnifsu ma' zingaru jgħid, stunat, nomadu li ġor kull mandu fuq xkora, fuq spaltu. U jsejħ lilu nnifsu Malti u mhuwiex. F'din l-art jgħid li ma tafniex. Imma it-talba tiegħu li x-xemx biex tiġi u ddub u ddeweb lill-karta pesta ta' daw l-istatwi buffi li tellajna, tħalli ftit dubju li l-poeta qed japprezza da' din natura tiegħu ta' nomadu. Il-poeta qiegħed iqis il-natura tiegħu ta' nomadu bħala l-ħila li jimraħ f'sentimenti umani iktar profondi mill-leġiżlazzjoni, iktar profondi mill-istituzzjonijiet tagħna. Allura f'ċerta sens huwa n-nomadu li għandu kollox ta' kollu li huwa essenzjali għax m'għandu xejn, bilkemm m'għandu art. Għaliex maħbuba qiegħda taħseb fija? Jien qatt ma kont fil-moħħ human li riedni nkun kif irrid jien. Inti tifhimni għaliex ma tafx li l-eżistenza tiegħi qiegħda tinħela b'mod artifiċjali bħal bozza tal-elettriku li titlef ma' kull minuta d-dawl safrani. Inti għada tintebaħ li jien ili niżel kull jum f'qabar il-mewt indifferenti. Naħseb aħjar li tibda tmut minn kmini, ma' kull ċaqliqa goffa li titċaqlaq il-minutira ħoxna tal-arloġġ kbir li jdoq fit-taraġġ tagħna, milli tereq fix-xejn bil-mewt ta' darba. Aħjar ma tibqax taħseb fija, iżdibqa' ħdejja biex f'dil-mewt kontinwa tallimni x'in il-ħajja għal min jgħixha. Imbagħad tgħid lil kulħadd li għex talija. Il-sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.